Adel Ali Hassan, il-whistleblower fil-każ tal-iskandlu tat-testijiet tas-sewqan fiħdan Transport Malta, ressa evidenza deskritta bħala waħda qawwija u sostanzjali fl-laqgħa twila ta' mill-inqas 3 sigħat mad-Dipartiment tar-Reati Finanzjarji magħruf bħala l-FCID. Ali Hassan ressa provi ta' x'seħħ fi Transport Malta b'dikjarazzjoni tkun sansitra rrekordjata. Tra parti li rrakkonta wkoll dwar allegati laqat li kienu jsiru ma' uffiċjali għolja tal-gvern u politiċi. Filwaqt li din l-evidenza mistennija tkun investigata mill-Pulizija kawża tal-allegazzjonijiet li qed jagħmel il-whistleblower numru ta' ħaddiema ta' Transport Malta issa itħabtu wiċċhom ma' numru ta' akkużi. Dan kif qed jiġi allegati li l-uffiċjali uraw xi forma jew oħra ta' preferenza lejn xi kandidati għat-test tas-sewqan. Il-kandidati jkunu mresqa allegatament minn uffiċjali tal-gvern jew politiċi. Intant, dan il-whistleblower huwa l-istess wieħed li fl-aħħar jiem ressaq fil-Qorti ta' Malta allegazzjoni li persuni barranin kienu qed jieħdu l-identità ta' persuni barranin li għexu Malta iżda li huma mejta sabiex kunu jistgħu jivvotaw għal Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali. Fi kliem sempliċi kien jingħata l-ID card ta' persuni mejtin li nħarġilhom il-vot. Il-whistleblower jallega li biex dan isir kienu jitħallsu somom kbar ta' flus. Filwaqt li Identity Malta ċaħdet dawn l-allegazzjonijiet l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin għalkemm sissa interrogaw persuna waħda biss. Il-whistleblower qiegħed jirċievi l-assistenza legali mill-avukat Jason Azzopardi sissa il-Partit Laburista għadu ma ċaħax illi kien involut f'din l-iskema kriminali għalkemm qed jagħmel minn kollox biex jipprova jiskredita lil dan il-whistleblower illi huwa ex uffiċjal tal-Partit Laburista stess.